Fis-sitt tal-Malta fejn kien hemm diġà miżbla oħra fil-wiċċ li tkopri madwar 30,000 metru kwadru, issa din ġiet riabilitata fi għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna minflok ittieħdet tar ġdida din tħaffret mort vertikali b'fond ta' 55 metru biex tibda timtela b'kontroll sħiħ u maħsub. Fis-sit EcoHive, il-kap eżekuttiv ta' Wayserv Richard Bilocca spjega kif minn meta tħabbret l-Istrateġija Nazzjonali għat-Trattament tal-Iskart l-entità ngħatat istruzzjonijiet ċari biex ma tittieħedx aktar art tal-miżbliet. Tenna li dan kien possibbli hekk kif sar investiment kbir fl-impjant biex il-maġġoranza tal-iskart primarjament dak organiku u riċiklabbli ikun jista' jinbidel f'riżorsa u dawk is-siti diġà eżistenti tal-Wayserv jiġu massimizzati u ma tittieħedx aktar raba'. Is-sit li diġà kien miżbla issa tnaddaf u tneħħew dawk is-saffi ta' skart antik li kien hemm u saret ħofra fonta u dritta sistema innovattiva biex tkompla jiġi massimizzat l-ispazju. Din ħatkun miżbla avvanzata ħafna, miżbla moderna, għandna l-assistenza tal-aqwa esperti internazzjonali f'dan is-settur. Bħalissa il-miżbla waslet fl-aħħar fażi tagħha fejn wara li tħaffret qiegħda tiġi lined bit-tafal biex jinħoloq settur impermeabbli mbagħad jiġu mifrux għall-liners biex imbagħad ikun jista' jidħol skart stabbli ġo fiha. Preżenti wkoll għall-preżentazzjoni lill-midja fuq il-post kien hemm ukoll il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli fejn qalet kif il-prinċipju li ma jitkomplewx jinfirxu jew jitkabru artijiet li fihom il-miżbliet fil-pajjiż u bekk ma tittieħedx aktar art agrikola. Qalet kif huwa għalhekk li biċċa xogħol bħal din li saret mill-Wayserv importanti ħafna. Il-prinċipju ta' dan il-gvern huwa li flok miżbliet ikonna ġonna, ikonna parks. U allura ma rridux li b'dak li nkunu qegħdin nagħmlu anke min-naħa ta' Wayserv u anke bħala gvern nkunu qegħdin inkabbru l-footprint tal-miżbla u nieħdu mir-riżorsa naturali bħal art agrikola li hija tant importanti għall-pajjiż.